Iġlit intern fost id-deputati nazzjonalisti Awċin kompla jeskala fl-aħħar jiem e kif skont rapport tat-Times Beppe Gallia qed jimbotta biex jinħatar kellim nazzjonalista għal Għawdex. Ta' Gallia qed jisqu li hu l-unika kandidat nazzjonalista barra Elix Borg li laħaq il-kwota direttament fid-distrett ta' Għawdex filwaqt li Frank Edni Tabone daħal fil-Parlament permezz tal-mekkaniżmu ta' proporzjonalità. Ir-rivalità bej il-fazzjoni differenti fil-Partit Nazzjonalista ilha tinħass konflitti li ħarġu wkoll waqt il-kampanja elettorali li għaddiet fost dawk li bata kien il-kandidat Luke Sajt li minn klimu stess ftit li xej ingħata appoġġ mill-magna tal-partit dan fil-waqt li wara l-elezzjoni kien mormi minn Elix Borg dan hekk kif il-kap kiser l-istatut tal-partit għax għażel li ma jċedix is-siġġu ta' Għawdex. Meta l-istatut jgħid li d-deputat nazzjonalista irid iċċedi dak id-distrett fejn lanqas ġab persentaġġ tal-voti. Filwaqt li Borg sostna li jagħmel hekk għax irid iżomm il-kuntatt mal-Awċin, ir-realtà kienet li saret pressjoni mill-establishment biex ikun eliminat Luke Sajt ħalli ma jkunx ta' periklu għal preferut tagħhom Beppe Gallia. Fil-fatt huwa l-assistent ta' David Casa u kien fundamentali f'ħafna mill-attakki ta' Casa kontra Malta fil-Parlament Ewropew. Beppe Gallia huwa s-segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista b'appoġġ dirett mill-fazzjoni estremista ta' Repubblika. Min-naħa l-oħra, Frank Edni Tabone ġej minn fazzjoni li tappoġġja lill-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Delija fil-fatt fl-aħħar snin daħal sewwa fil-ħajja Awċija, tant li s-sieħba Awċija tiegħu Cynthia Gallia anka ġiet eletta fl-Eżekuttiv Nazzjonalista. Adrian Delija ħareġ b'mod pubbliku issostni li Elix Borg suppost iċedi s-siġġu f'Għawdex. Dan kien għamlu propju biex jimbotta il-preferut tiegħu Frank Edni Tabone. Fil-ġimgħat li ġejjin mistenni jirranka l-ġlied fost id-deputat tal-establishment u dawk tal-fazzjonijiet oħrajn. Il-fazzjoni estremista trid taħkem mill-ġdid lill-Partit Nazzjonalista wara li qadet fis-silenzju waqt il-kampanja elettorali biex iġġib lura il-voti ta' nazzjonalisti li fl-elezzjoni tal-2022 ma kinux ivvotaw minħabba it-tneħħija ta' Delija minn kap. Issa tal-establishment se jippruvaw jieħdu l-aqwa pożizzjonijiet fix-shadow cabinet bistennija kbira li Beppe Fenekadami jingħata portafoll mill-aqwa minn kelli naqas l-appoġġ popolari fl-elezzjoni. Dan mistenni iwassal għal konflitti kbar ma' dawk ta' Adrian Delija li tisostnu li kienu huma li żiedu l-appoġġ popolari u mhux dawk tal-establishment. Sorsi informati qed isostnu li Elix Borg biex ipaċi li żewġ naħat jista' saħansitra jasal li jżomm għalih stess it-titlu ta' kelliem għal Għawdex bl-iskuża li diġà uża qabel li jrid jibqa' fost l-Awċin.